Mori wasanna għal ofol ta' serata ta' lejla. Min ħajmur in-Norveġġja f'Mejju li ġej rappreżentana u ħan kunu kollha warajha aħna ikun min ikun. L-istess biex nisimgħu r-riżultat? Riżultat. Jiet f'idejja għandi riżultat tal-ħames membri tal-ġurija anke r-riżultat tat-televoting u allura. L-ewwel membru tal-ġurija ivvota hekk. 10 punti. Hold on. U l-ġurat membru numru 1 ta' 12 punti jew lill-kanzunetta My Dream. Nagħdu issa għat-tieni membru tal-ġurija, l-10 punti mill-ġurat numru 2 imorru għall-kanzunetta Just a Little More Love. U 12 punt għall-kanzunetta My Dream. Niġu għall-ġurat numru 3. L-10 punti tat-tielet membru tal-ġurija imorru għall 3 Little Words. U 12 punt imorru għall-kanzunetta My Dream. Għanna għarraba membru tal-ġurija. 6 punti. My Dream. 12 punt. Save a Life. Niġu għal-ħames u l-aħħar membru tal-ġurija. L-10 punti tal-ħames membru tal-ġurija imorru għal Velvet Ocean. 12 punt tal-ħames membru tal-ġurija imorru għall-kanzunetta My Dream. Naddu issa għar-riżultati tat-televoting. Ċassata hi! Save a Life, 9 punti. Holma, oh, My Dream, holma. Jalla! Seba punti. ċana, men? Nasib ħad, ġissena d-dihla, għankun għad-qasim d-dunajti. Il-sit kanzunetta, My Dream, ġabet 48 punti. Il-kanzunetta rebbieħa tal-Go Malta Euro Song 2010 hija l-kanzunetta My Dream kantata minn Thea Gerry. And it's I am a flower. It's her first time, she's so young, I mean. Il-fimnina minn dejjem kienet song favorita tiegħi ta' tiegħi u daqs kemm li kieku erbaħt jiena proset għafna. Jien fakkertna ħafna fiha fl-ewwel darba u ma' Jason u ma' Sunny. U belid allura. Rebbieħ tal-Go Malta Euro Song 2010. Kompożitur Jason Kassar. Awtur Sunny Aquilina. Kanta Thea Gerry il-kanzunetta My Dream. My Dream. Ma stai nemmen. L-ewwel darba li saħal songa tħan is-dan it-tħal fil-jura biġi u diġa bdejt niprepara s-sena d-dihla t-sabiħa jena diġa bdejt niftiħem ma Jason ċan iqdbu d-diska ta' s-sena d-dihla. Happy birthday! Thank you! There is nothing that could stop me. I just
xkart naru, zbata xil sena l-ewel darba. Ette, men is-sateja? Diħla la, bil-mot il-mot. Bil-mot il-mot? Eħe. Isma, isma, mela, inti naħseb kien l-isbaħ birthday ta' ħajtek, da' le, Sergio? Eh? Li kelli da' sekk auguri, għaxen kien l-għada fil-ħodu, rix nix. Għaxen ti f-xaraban konnetna? F-xaraban, keħe, bħe. Konnetna li għandek il-birthday. Mortix xen tal-ħaxix, happy birthday. Mortix xen gazzetta, happy birthday. Kull ħati għajdek. Interessanti d-dati, għandkom ħafna dati marbuta ma' dil-ħagġa, mela. Għajdulna, irbaħtu, irbaħt il-festival fil-birthday tal-papa. Ġimata joħra il-birthday tijaj, nitlozlu li il-birthday tal-mami, twilit teżat kif ħabru li rebħet Mary Spiteri Little Child. Eżat, eżat. Mita tinnanna fil-birthday tijaj. Il-birthday għandhom xi ħaġa. U l-finali fl-anniversarju ta' tal-mewt tal-papa. Tal-mewt tan-nannu. Il-paċenza. Mela. Ovvjament ħafna drabi se taraw titħaq il-tej għaliex kif qed tilkom anke f'xara bank ieħor ikonna. Inti mami, inħin kollu tgħidilha biex tiżbarazza u l-teja, eh? U tafza tgħidilha ra ma tiftajdil qabel ma ġew ta' xara bank qegħdhom tgħidu intom il-ħares. Imma ħares. Ħares tara llum imma tal-kamra tal-. Le, mhux inti min għalik li aħna ma ffilmjajniex. Ħarsu dej wiċċa. Min għalik ma ffilmjajniex. X'kien hemm ġol gwardarobbi? U għabżat ma niftaħx il-gwardarobba. Ija, ma aħna ftaħni aħna l-wielek dak. Mhux jien huma. X'għandha fil-gwardarobba? Naf x'għandha. Wan. Ma toqtonni ma. Toqtonni. Tu? Vola. Żom, x'hemm minnhom bit-tabelli. L-imbarazz. Ta' gwardarobba. Mammi l-ewwel ħaġa li qalt jew ma tiftaħx il-gwardarobba, ftaħta. Sab l-iktar biċċa ħwejjeġ u toġobni hija vera imbarazz. Għalhekk jogħġbu jaffari imbarazz attent. Dik. Żomm biex inkisret l-ispallira. U għamilt naqa DIY. Dawek, dil-biċċa libsa sewda sempliċi u vera nħobba. U dis-sidrijek. Dan l-iktar favoriti. Ej, spiċajna fashion show, s-sakon. Samma, imbarazzi. Unma meħtaq tonni, x-pjaċi. Mela, mela. Għala kummi serja. Eh? Kummi serja. Le, ma fija xej. Ma ġabux il-qieħ, dak importanti. Ħajjitkom imbidlet minnet għalek, kux vera. Għajdun, għajdun. Ma tistax tmur qadja ta' 5 minuti, għax għandek sija. Timbidel kompletament. U naturalment għaj jibdew, per eżempju, jgħidu stejjer dwar teja. U kem trit, Jina sirt nanna minna r-sibtlaw. Mela, l-bejbi, jina ma nafx. Jina sirt nanna minna r-sibtlaw. U l-mamma d-dedi mux mizzewġi. Xini? Il-mamma d-dedi mux mizzewġi. Dawa fejti t-istenni jom, ma oċe. Importax, drajni jom. Għomlek għet naraw, xet naraw għomlek, jte għazajra jow. Naraw għaftit, naraw għaftit. Il-place code. Fil-fatt il-teja ħadni għaw kol. Emmi, dikki. Fil-fatt il-teja ħadni għaw kol l-iskola fej kienet mur, ma dik se narawa minn għaw nuftit iħor il-teja. Tinu narawa, jew il-teja li marret l-iskola, tinu narawa. Mux vera mort l-iskola, marret l-iskola. Andrea, kwit, Andrea, kwit inti għaw mux vera, kwit. Wirdati. Wirdati, wirdati. Għalli tanċ tkellimni, ma insomma, minn tistax ma nkellim, mekx tija ta' Meta ġejtu s-sakkar fil-kamra, għalli jow nis-sakkar jow nitlaq il-barra. Ija, marit. Fil-fatt teja, għet ixebħuk. Ma jira l-osko, ma nafx jajdu il-ex di, ju. Taqblu li tiġba ħaftit li jira l-osko. Għanda unek, U ma Liza Minelli u kol. Għallu l-ek, jow. Għalli tika Liza Minelli, jow.
Mela. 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 Ħalli, hawnhekk hawnhekk għandi basket tiegħek. U għax għandna ħafna affarijiet ta' ġejjin u sejrin, però hawnhekk għandi basket. U every now and then, insomma, għandna diversi rigali għaw. U xtaqt li nagħtihomlok wieħed wieħed waħda waħda. Ħanibda. Ħanibda b'xi ħaġa xejn sabiħa li se tuk gost biha. Sentuk. iPhone. Temmen li sentuk iPhone. Moti lilna. Moti lilna mill-go. Dan għandu internet għaluli b'veloċità tal-għaġeb, insomma, dan huwa tiegħek biex tibda tużaha. Kellu bżonn nabdej ta' xi ġammja bil-messaġġi lieħor. Għandek għabdi. Iktar tard għandi xi rigali oħra hawnhekk. Għali grazzi lil Go li tawna dan l-iPhone hawnhekk għal Tea. Mela, Tea jum ilu marret l-iskola ta' St. Joseph, l-iskola fejn kienet mur. Araw ftit. شاملتي غللتي يا شاملتي لا شغلت الزايره اوكي شنت الخميره ċassej dak il-ħirek meta mor l-iskola. Għax l-iskola qabel kon nisma' Tea b'mod ieħor. Tea! In the office! U issa Tea b'mod ieħor. Rajta differenza.